tikber il-pressjoni fuq il-wib tal-Partit Nazzjonalista David Agius biex ma jikkontestax għall-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista għall-affarijiet tal-Parlament. Dan sabiex jagħmel il-wisa lid-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt biex ikunu li jikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista li tkellmu mat-Times qalu kif il-pressjoni fuq Agius żdiedet wara stħarriġ tal-Malta Today li wera li Delija ftit li xejn qed igawdi minn appoġġ tal-Partitarji Nazzjonalisti. Ikkuntattjat minn One News, David Agius qal li qed jiġbor il-firem biex il-ġimgħa jitfa' n-nomina tiegħu. Fuq Facebook appella lin-nazzjonalisti sabiex jiffirmawlu. Ma nafx minn naħa tiegħek il-pożizzjoni jekk għadix li tkompli bil-kontestazzjoni. Deċiżjoni tiegħi ovvjament sa nhar il-ġimgħa biex nitfa' n-nominazzjoni tiegħi bħalissa qiegħed niġbor il-firem neċessarji u dik is-sitwazzjoni bħalissa. Agius ikkonferma li jinsab taħt pressjoni meta wara li qal li qed jiġbor il-firem tħawwad f'diskorsu u ma kkonfermax li se jkun qed jikkontesta. Jiġifieri tikkonferma li tkun qed tikkontesta. Ma tlekx hekk, tlek jiena qed niġbor il-firem neċessarju. Is-sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista spjegaw kif Adrian Delija bata l-Chris Sajt sabiex jikkontesta għal kariga ta' Viċi Kap. Dan bilan li jużah biex jittanta jaqqat il-partit li bħalissa jinsaffel f'biċċa. Jidher li Sajt għamel kundizzjoni lil Delija, dik li miegħu ma jikkontesta ħadd iktar. Iżda parti Agius hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo li l-erba' filgħodu nieda l-kampanja tiegħu għal kariga ta' Viċi Kap. Kien fl-aħħar ta' Settembru li ħabbar l-intenzjoni li jikkontesta bil-patt li jċedi postu għal Chris Sajt biss jekk Agius jirtira. Madankollu dakinhar Agius kien qal ċaru tont ma' One News li se jikkontesta. Iżda bilan li jiġbed is-simpatija tat-Tesserati u l-Partitarji Nazzjonalisti waqt li kienet innied il-kampanja, Vassallo qal li hu lest iċedi l-kandidatura biex ma jkunx f'saqajn Delija. Vassallo qal dan meta mistoqsi minn ġurnalisti indipendenti. Jien ma rridx inkun f'saqajn il-kap ta' dan il-partit jekk Dr. Adrian Delija bħala kap isib rimedju aħjar minn Edwin Vassallo ta' kif jista' iżomm il-partit iktar maqut, jiena inċedi l-interess li għandi f'din il-kampanja elettorali u nagħmel l-ispazju sabiex l-idea ta' Dr. Adrian Delija tkun tista' isseħħ. Adrian Delija irid li David Agius u Clyde Pooley ikunu ż-żewġ viċi kapijiet tiegħu, tant li għallaqat korteżija mal-Prim Ministru ħalilhom miegħu. Aġilu wassal għall-iktar battibekki u firda fil-Partit Nazzjonalista.